Illum huwa jum li nħossni gburi ħafna. Dan l-ewwel kumment tal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat għal dak li sejjaħ miraklu ekonomiku Malti. Il-qabża biex pajjiżna wara 34 sena ta' deficit għall-ewwel darba is-sena li għaddiet kellu surplus. Surplus rridu nfehmuha sempliċiment illi daħħalna aktar flus milli nfaqna bħala pajjiż u bħala gvern. Xi ħaġa ta' sens komun illi tagħmel kull familja u kull negozju. Dan ir-riżultat ta' surplus ta' 8.9 miljun euro ġie ferm qabel mistenni. Qabża fi ftit snin kif lura fl-2012 pajjiżna kellu l-ikbar deficit fl-istorja tiegħu. Il-Prim Ministru sejjaħ dan bħala miraklu ekonomiku għaliex ir-riżultat inkiseb mingħajr miżuri ta' awsterità li jaksu lill-poplu. Miżuri ta' awsterità li xorta setgħu iwasslu għal riżultat ta' surplus. Fil-waqt li ma żidniex it-taxxi, anzi naqqasnihom it-taxxi, fil-waqt li ma żidniex il-kontijiet, anzi naqqasnihom il-kontijiet. Fil-waqt li ma neħħejniex mis-servizzi, anzi żidna servizzi b'xejn bħal childcare, irnexxielna illi bla skossi naslu għal dan il-punt. Tenna li dan sar ukoll bżieda fil-paga minima li għalissa refaħħa l-Gvern imma li dwarha qed jintlaħaq bil mal-imsieħba soċjali. Riżultat li ma jinkludix 70% ta' dħul mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment, flus li qed jinżammu biex jintużaw għal bżonnijiet oħra bħal fil-Bank tal-Iżvilupp biex jgħin negozji żgħar u proġetti ta' skala kbira. Il-Prim Ministru innota li l-eħfef ħaġa issa li jkun hemm nefqa bla doċċ, żball li dal-Gvern ma jridx iwettaq. Issa wasal iż-żmien aktar minn qatt qabel ta' responsabilità u sostenibilità li issa pratikament it-tabib fejqu lill-pazjent. Imissa it-tabib u l-pazjent ridu jaħdmu flimkien biex ma jerġgħux jaqgħu fl-istess nassa, ma jerġgħux jaqgħu fl-istess mart. Tenna li lilin mill-istatistika dawn huma riżultati li jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. Dan għaliex tonqos il-pressjoni biex jiżdiedu t-taxxi u ma jidħlux miżuri soċjali. Barra minn hekk meta Malta tmur quddiem is-swieq u l-istituzzjonijiet finanzjarji ikollhom iktar fiduċja fiha. Dan ukollu biex jintlaħaq il-pass li jmiss. U l-pass li jmiss għal pajjiżna huwa proġetti kbar infrastrutturali. We have a crumbling infrastructure. Għandna bżonn proġetti kbar ta' toroq, proġetti ta' trasport pubbliku tal-massa li jkun innovattiv, proġett bħal mina bejn Malta u Għawdex. Proġetti li jkomplu ma' dak tal-kappara li miexi skont kif mistenni. Proġetti li jsiru għax pajjiżna juri li għandu kredibilità finanzjarja. Dan f'ħidma li tkompli fis-snin li ġejjin. Fadal ħafna xi jsir, fadal ħafna iktar biex il-riżultati ekonomiċi jaslu għand kulħadd, għand kull persuna, għand il-foqra, nerġa' nenfasizza, għaw il-faqar fil-pajjiż li aħna rridu naraw illi dawn ir-riżultati jkunu translated li jagħmlu verament differenza fil-ħajja tagħhom. U għalhekk nerġa' ngħid gburi ħafna b'din il-ġurnata u gburi ħafna b'dan ir-riżultat.